Id-Dipartiment tas-Sajd, l-Akwakultura u d-Drittijiet tal-Annimali il-ġimgħa filgħodu inawgura investiment ieħor fil-Moll tal-Marfa bħala parti mill-infrastruttura moderna biex tkun tista' tintuża mis-sajjieda lokali fuq il-mollijiet minn fejn joperaw. Fl-aħħar xhur il-ħaddiema ta' dan id-dipartiment kienu impenjati biex jinstallaw 3 service pillars miżjien u l-hoist biex jassisti lis-sajjieda fil-ħatt ta' ħud kbir pat-ton u l-pixxi spat. Hoist simili għal dan kien diġà installat f'San Pawl il-Baħar f'Mejju li għadda. Minn barra hekk fil-Moll ta' Marsa Xlokk ukoll qed jiġi offrut servizz ta' crawling crane li kien iffinanzjat minn fondi Ewropej biex jitnaqsu l-ispejjeż tas-sajjieda. Id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tas-Sajd Bjorn Azzopardis qal li l-investiment il-ġdid fil-Marfa se jgħin lil 236 sajjied irreġistrati fl-akkwati fil-lokalitajiet tat-Tramuntana, inkluż il-Mellieħa u San Pawl il-Baħar. U rringrazzja lil ħaddiema tad-Dipartiment li tul ix-xhur tas-sajf ħadmu qatih biex jinstallaw dawn il-mekkaniżmi ġodda. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli Alicia Buġejja Sajd stqarret li s-sajjieda fil-Marfa kienu qed iħallsu għal servizzi privati biex idaħħlu ħut ta' ċertu daqs sa 300 kilo biex jitnaqsu l-ispejjeż u d-tbatija tal-operaturi. Sostniet li l-Gvern se jibqa' impenjat li jgħin lis-sajjieda li jaħdmu fl-elementi kollha tat-temp biex ikunu jistgħu iwasslu l-aħjar prodotti lokali u friski lill-konsumaturi lokali. Aħna bħalissa bħala Gvern qegħdin nimplementaw investiment infrastrutturali f'diversi portijiet tas-sajjieda qegħdin ġewwa l-Marfa hawnhekk fejn ġie installajt hoist sabiex jgħin is-sajjieda iħott il-ħut minn ġodda jes tagħhom, ġew installati numru ta' service pillars sabiex inwasslu dawl u l-ilma għas-sajjieda kif ukoll miżjien għas-sajjieda. Buġejja Sajd komplet li dan il-proġett kien possibbli grazzi għal budget ta' din is-sena waqt li l-Gvern jara li l-għajnuna lis-sajjieda hija neċessità.